ċar daqs il-kristall għal darboħra Robert Abela totalment bla saħħa fil-konfront ta' Rosjen Cutajar. Palma kien bla saħħa fil-konfront ta' Carmelo Abela minkejja l-akkużi serji li implikawh fl-attentat ta' serqa tal-HSBC, palma kien bla saħħa fil-konfront ta' Edward Zammit Lewis minkejja ċats xokkanti tiegħu ma' wieħed mill-allegat kompliċi fil-qtil ta' Daphne Caruana Galizia, issa ċas u bla saħħa anke wara li l-Kunsill tal-Ewropa u l-Kummissarju għall-Standards George Hisler sabu li deputat laburista Rosjen Cutajar ħatja ta' ksur ta' etika u minkejja li l-istess deputati laburisti aċċettaw ir-rapport ta' Hisler. U wara li lanqas kellu l-kuraġġ li jkun li jneħħiha minn segretarju parlamentari, anke issa wara dak kollu li ħareġ Robert Abela jibqa' mhux kapaċi jieħu azzjoni serja. Rosjen Cutajar, slap on the hand u barra bid-daq. Rosjen Cutajar għaddiet mill-proċess quddiem il-Kummissarju għall-Standards fil-ħajja pubblika. Ir-rapport li għamel Dr. George Hisler ġie adottat mill-Kumitat Parlamentari. Mbagħad skont il-liġi li tirregola dik il-proċedura l-Kumitat Parlamentari għadda deċiżjoni tiegħu. Slap on the hand u barra bid-daq. Mhux slap on the hand għaliex Rosjen Cutajar kienet segretarju parlamentari u ma baqgħetx. Dik ir-riga tiegħek. Bi kliemu Abela wera biċ-ċar li se jibqa' ċass minkejja dak li għamlet Cutajar. Intant il-Prim Ministru qed jagħmel dak kollu possibbli biex jaħrab il-midja bl-okkażjonijiet fejn jidher quddiem il-kameras qed ikunu dejjem aktar rari. Xhieda ċara ta' kemm qed ikun skomdu iwieġeb mistoqsijiet dwar skandli u taħwit ta' membri tal-Gvern Laburista.